Nilqawkom mal-quddiesa mill-Knisja Parrokjali tal-Madonna tal-Lurd ġewwa Raħal Ġdid li saret parroċċa fl-1974. Din il-Knisja għandha sett ta' pitturi maħdumin mill-artist magħruf Emvin Cremona li jinkludu t-titular. Dawn saru fis-sittinijiet u ġew restawrati ftit ta' snin ilu. Id-devozzjoni lejn il-Madonna tal-Lurd f'din il-lokalità tmur lura mill-inqas 150 sena ilu. Fil-fatt f'Raħal Ġdid insibu niċċa antika li tirrifletti dan. Din in-niċċa minn dejjem kienet toffri wens lil ħaddiema li jkunu għadhom kif spiċċaw mix-xogħol mit-tarzna u li kienu jifqu jitolbu qudiema. Minn barra l-ħafna ħidma pastorali, ta' kull xahar f'din il-parroċċa ssir quddiesa f'qamar kwinta li għaliha diversi konfessuri jkunu qed joffru is-sagrament tal-qrar. Imexxi din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna jikkonċelebra l-Kappillan Dun David Borch li huwa wkoll awżiljarju eżorċista. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Insellem lill-komunità tal-parroċċa ta' Sitna Marija tal-Lurd ġewwa Raħal Ġdid lil kull min qiegħed isegwina permezz ta' TVM, mod speċjali l-anzjani tagħna, ir-residenti fil-faċilità korrettiva ta' Kordin mhux il-bogħod minn hawnhekk, tant persuni oħra li ma jkunux jistgħu joħorġu għal quddiesa nhar ta' Ħadd u jsegwu din it-trasmissjoni. Infakkar il kulħadd li min jista' jattendi l-quddies fil-parroċċi tagħna. U aħna din it-trasmissjoni nagħmluha mhux biss biex jiena jkolli l-opportunità niltaqa' mal-komunitajiet ħajjin bħal qed nagħmel illum hawnhekk, imma wkoll biex inwasslu kelma ta' faraġġ lil min ma jistax imur il-quddiesa f'jum il-mulej. Ħuti, jum il-mulej jfakkarna kemm Alla jħobbna u jfakkarna wkoll li aħna wkoll nkunu u rridu nkunu l-imħabba ta' Alla għal xulxin. Jew nitolbu maħfra l-Alla ta' kemm il-darba ma tajniex każ lil xulxin. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missi li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruf talla mill-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu.
U Alla inti tatina l-aqwa xhieda tas-seta tiegħek bla tarf billi taħfrilna u tħenna lina. Xered dejjem fuqna l-grazzja tiegħek biex inħaffu fit-triq tal-wedid tiegħek u tatina sem mill-ġid tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Amos. Dan jgħid il-mulej li jista' kollox. Ħażin għalihom dawk li f'Sion għandhom moħħhom mistrieħ, dawk li qalbhom qawwija fil-muntanja tas-Sammarija, fuq sodot tal-lavorju minn duda jitmattru fuq il-friex u ħrief il-merħla jieklu oġġiela mill-istalla. Mal-arpa jqablu lana bħal David strumenti jivvintaw. L-imbit il-għuħ minn bwieq kbar u blifjan żjud jindilku, bla xejn ma jsewdu qalbhom għal erda ta' Ġuseppi. Għalhekk ikunu l-ewwel fost dawk li jittieħdu fl-eżilju u tintemm imbagħad l-għajta tal-imejmin. Il-kelma tal-mulej. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Flimkien faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej li jagħmel ħaq lill-maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin. Il-mulej li jeħles lill-imjasrin. Flimkien faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej li jiftaħ għajnejn il-omja. Il-mulej li jerfa' lill-milwijin. Il-mulej li jħobb lill-ġusti. Il-mulej li jħares lill-barranin. Flimkien faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej iżhom lill-iltim u lill-armla, imma lill-ħżiena jħarbtilhom triqathom. Il-mulej isalta għal dejjem, Alla tiegħek Sion minn nisel għal nisel. Flimkien faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Int, bniedem ta' Alla, fittex li jkollok il-ġustizzja, it-tieba, il-fidi, l-imħabba, is-sabar, il-ħlewwa. Tqabad it-taqbida t-tajba tal-fidi, is li tirbaħ il-ħajja ta' dejjem li għalija kont imsejja u li taħħa għamilt l-istqarrija sabiħa quddiem ħafna xhieda. Inwissik quddiem Alla li jagħti l-ħajja lill-ħlejjaq kollha u quddiem Kristu Ġesu li xehed u għamel l-istqarrija sabiħa quddiem Ponzu Pilatu. Inwissik biex tħares l-istruzzjonijiet li rċevejt u żżomm ruħek bla teba u bla ħtija sa jum id-dera ta' Sidna Ġesu Kristu li jagħti jurija f'waqta. Dak hu il-ħini u waħdu setani, is-sultan tas-slatin u s-sid tas-sidin li hu biss ma jmut qatt u jammar f'dawl li ħadd ma jista' jersaq leh u li ebda bniedem qatt ma rah u anqas qatt jista' jarah. Lilu ġieħ u seta għal dejjem Amen. Il-kelma tal-mulej. Ħajn il-Alla.
Ġesu Kristu għat li kienani ftaqar minħabba fikom sabiex intom tistanu permezz tal-faqar tiegħu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej: mela kien hemm raġel għani jilbes il-porpra u għażel mill-ifjen. L-għena tiegħu kien li kuljum jagħmel ikla mill-aħjar. U wieħed fqir jismu Lażru illi kellu ġismu ġerħa waħda kien imur jinxteħed ħdejn il-bib ta' daru bix-xewqa li jiġba' b'dak li jaqa' mill-mejda tal-għani. Sal-klieb kienu jmorru jilaqgħu l-ġrieħi tiegħu. Ġara illi l-fqir miet u l-anġli ħaduh fi ħdan Abram. Imbagħad miet ukoll l-għani u difnuh. Dan kif sab ruħu fid-dbatijiet ħorox fart li mwiet, rafa' ħarstu u mill-bogħod lemaħ lill-Abram b'Lażru fi ħdanu. U alla leħnu u qallu: Missier Abram, ikollok ħnina minni u ibgħat lil Lażru jbil tarf seba' u fl-ilma ħalli jtaffi l-nixfa li għandi fil-sieni għax qiegħed ninħaqar wisq f'dan in-nar. Iżda Abram qallu: Ibni, ftakar li t-tajjeb tiegħek irċevejtu f'ħajtek. Hekk ukoll Lażru il-ħażin irċevih f'ħajtu. Imma issa huwa hawnhekk qiegħed jitfarraġ waqt li inti qiegħed bagħti. Barra minn dan hemm vojt bla qies bejnkom u bejnna biex min ikun irid jaqsam minn hawn għal għandkom ma jkunx jista' u anqas ma jgħaddu minn hemm għal għandna. Qallu l-għani: mela nitolbok missier, ibatu f'dar missieri għax għandi 5 aħwa ħalli jagħmlilhom twissija kif imiss li ma jmorrux huma wkoll jiġu f'dan il-post ta' dbatijiet ħorox. Qallu Abram: għandhom lil Mosè u l-profeti jisimgħu lilhom. U qallu dak: le missier Abram, imma jekk imur għandhom xi ħadd mill-imwiet jindmu. Iżda wieġbu Abram: jekk ma jisimgħux lil Mosè u l-profeti, anqas jekk iqum xi ħadd mill-imwiet ma jemmnu. Din hija l-kelma tal-mulej. Ġesu jgħid din il-parabbola lil kapijiet lil Fariżej. Imma illum din il-kelma titkellem ukoll il-qalb tiegħi u tiegħek. X'jrid jgħid Ġesu b'din il-parabbola? L-ewwel qed jitkellem dwar żewġ persuni. Wieħed għani li m'għandux isem. Ġesu ma jagħtix isem lil dan l-għani. Donnu dan l-għani jiddetermina ir-realtà tiegħu u l-identità tiegħu bil-flus u l-għana li għandu. Imma lil-fqir Ġesu jagħtih isem: Lażru. Lażru tfisser il-mulej iħen
għalik u jgħinek. U tajdu li ma dan il-fqir li Ġesu semmih Lazzru ma taċċab min jgħinu u min iħenna għalih. U dan huwa l-punt li jixtieq jagħmel Ġesu. Għaliex Lazzru il-fqir kien joqgħod wara l-bieb tad-dar tal-għani, ġismu ġerħa waħda, bix-xewqa li jixba' b'dak li jaqa' mill-mejda tal-għani. Imma l-għani ma tax kasu. L-għani kellu biex jgħixu u biex jgħajjex ukoll il-Lazzru jekk irid, imma ddeċieda li l-għana tiegħu iżommu biss għalih. U meta ġie għal ħajja li ma tispiċċa qatt, ħasad l-għani, ħasad dak li żera. X'kien żera l-għani? L-għani żera ħajt kbir u fondoq jew ħondoq bla qies bejnu u bejn il-fqir. U meta il-fqir miet u ttieħed fil-glorja fi ħdan Abraham il-ġenna, u l-għani sapruħu f'turmenti kbar, induna li dak li kien għamel f'ħajtu, li kien żera f'ħajtu, sabu fl-eternità. Bena ħajt u ħondoq, u sab ħajt u ħondoq. Meta jitkarrab għal ftit ilma, Abraham jgħidlu ħabib, ma nistgħux ngħinuk għax hemm vojt kbir bejna u bejnek. Ma min għamlu dak il-vojt? L-għani kien għamlu bid-deċiżjoni tiegħu li minflok jibni pont bejnu u bejn min kellu bżonn l-għajnuna, jagħlaq widnejh u għajnejh. It-talima għalina l-aħwa hija sempliċi u ċara. Aħna kif se nħobbu lil Alla? Id-destin aħħari tagħna kif se jkun? Neżamanaw lil nfusna kif qed nittrattaw lil xulxin. Għax jista' jkun li fuq il-bib ta' qalbi hemm min qiegħed iħabbat għax għandu bżonn kelma ta' faraġġ, xi ftit għajnuna, widnejn li jisimgħu, idejn li jwensu, riġlejn li jżuruh. U jiena jekk nibni pont, dak il-pont insibu. Jekk nagħmel abbiss ħondoq, insib dak li niżra naħsad. L-għani jgħidlu l-Ġesu iwa ma ibatilhom xi ħadd mill-imwiet ħajjisimgħu il-ħuti għall-menu. Għandi 5. U Ġesu jgħidlu għandkom biżżejjed tagħlim, il-liġi u l-profeti, il-Mosè u l-profeti. Jekk m'intomx kapaċi tisimgħu lilhom aqqas jekk iqum xi ħadd mill-mewt ma tisimgħuh, ma tobduhx. Il-Mulej iwessina biex it-tagħlim li ħadna nużawh tajjeb. L-ewwel qari ma jilmentax għax hawn min hu għani, jilmenta u anke Ġesu jagħmel l-istess meta min għandu ma jaqsamx ma min m'għandux. L-ewwel jien, u mbagħad jien, it-tielet jien u jekk jibqa' jien. Dik hija riċetta tad-diżastru l-aħwa.
kemm nieħu pjaċir meta fid-diversi appelli li jsiru matul is-sena għall-għajnuna il-poplu Malti jirrikorru biħġaru. Dak kollu li nagħmlu anke l-ftit iġib fuqna barka kbira u intom tafu tajjeb li niftakru anke fit-tajjeb li għandna li tant nies jagħmlu sagrifiċċji biex ikunu ta' għajnuna lil ħaddieħor. Kultant inkun xi maratona u nkun qed nirrispondi t-telefons għall-appelli, ikun xi jkun għandna diversi maratoni matul is-sena u jkun hemm xi sinjura jew xi raġel jgħidli fader jgħidli dan nista' nagħti jien u nħobb ngħidilhom bil-qattra. L-qattra tintel għall-ġarra. Inti tajt milli għandek u l-istajt u dak se ssibu fil-ħajja ta' dejjem. Ħalli nsemmu wkoll il-ġid li jsir. Ġesu qed jafżana għax iħobbna u jħenna lina. Ġesu qed jafżana għaliex kultant ingergrulu Ġesu ngħidulu dal-faqar sinjur. Dawn il-gwerer, dan il-qalbib sal xulxin ma tagħmel xejn. U jiena kultant inħossu jgħidilna jiena nixtieq nagħmel permezz tiegħek. Inti qed tagħmel il-parti tiegħek meta inti tara l-Lazzru barra l-bieb bil-ġuħ imterter bil-bart bil-klieb jilaqu l-ġrieħi tiegħu. Tista' tibqa' itwebbes qalbek u ma tgħinux il-dak li jkun. Tgħiduli fader, jiena kull meta niltaqa' ma' xi ħadd għandu bżonn l-għajnuna nagħmel li nista'. F'isem Ġesu ngħidlek il-mulej jaf u jqisulek. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja iġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Imdawlin minn din il-kelma ta' Alla, nitolbu l-grazzja biex aħna niftħu għajnejna għal dawk kollha li għandhom bżonn l-għajnuna tagħna u nitolbu l-mulej irrattab il-qlub tagħna. Nitolbu għal Papa Ljun 14 għalina l-isfijiet għas-saċerdoti tagħna biex aħna nwasslu bil-kelma u bl-eżempju il-qalb ħanina ta' Ġesu. Nitolbu għal kull min jagħti ħajtu biex ikun ta' għajnuna għal dawk li huma fil-bżonn, tant missjonarji, tant volontira, imma anke tant professjonisti li fil-vokazzjoni tagħhom huma ta' għajnuna fis-soċjetà.
il-mulej jibirek il-ħidma tagħhom. Nitolbu biex ikonna l-paċi fid-dinja, mod speċjali fl-Ukrajina, fil-Lvant Nofsani, fis-Sudan, f'tant postijiet oħra fejn hemm l-inkwiet. Mulej, inti tista' tratta bil-qlub iebsa tal-bnedmin, nitolbuk bil-ħniena, nitolbu. Aħna nersqu lejn ix-xahar tar-Rużarju, jew nitolbu l-grazzja biex aħna inħossu l-interċessjoni ta' Sittna Marija fil-jum kollha ta' ħajjitna, nitolbu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ħanina għamel li din l-offerta tagħna tkun toġbok biex bis-saħħa tagħha tinfetħilna l-għajn ta' kull barka bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr. Fik aħna ngħixu u nitħarku, fik aħna, u ta' kuljum inħossu fuqna t-tjiba tiegħek. U sa minn issa waqt li għadna f'dan il-ġisem, inti tajtna r-ran tal-ħajja ta' dejjem. Għaliex aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu li bih qajjimt lil Ġesu mill-imwiet u bih nittamaw li nibqgħu ingawdu għal dejjem il-ġid li ksibna bil-misteru tal-għajt. Għalhekk inrodulek ħajr u flimkien mal-anġli inxandru l-kobor tiegħek waqt li bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu.
li meta kien se jingħata biex minn rajħibati għal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' Santa Bernardetta Subiru u l-qaddissin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li venta Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naqfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-denja. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denja, tina fit-tiebu ħni nagħtihak il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għati l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja.
Dan il-ġisem u d-dem għaddistijak eħlisni miħtieti kolla u minn kull ħażin. Użomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejħa.
Nitolbuk mulej li dan il-misteru tas-sema iġeddidna fir-ruħu l-ġisem biex kif nissieħbu ma' ibnek fid-batijietu aħna minxandru l-mewt tiegħu hekk ukoll niksbu fil-glorja il-wirt miegħu u li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Min għada tibda skeda ġdida fuq il-PBS, nixtieq nirringrazzjahom tal-li jiffaċilitaw it-trasmissjoni tal-qudies matul il-ġimgħa. Min għada fid-9:30 il-qudiesa tkun fuq TVM Plus. TVM Plus. Mela il-PBS għandu diversi channels, mhux TVM, imma TVM Plus. Jekk tfittxu fuq TVM ma ssibuniex, imma fuq TVM Plus issibuna. Għada għandna festa sabiħa għal il-ġublew tal-korpi disciplinati, l-armata, l-pulizija u korpi oħrajn disciplinati nitolbu ħafna lihom fil-festa ta' San Mikiel, għax għadha l-festa tal-Arkanġli Mikiel, Gabriel u Rafael. Nitolbuhom biex jiddefenduna, jalmuna l-qawwa ta' Alla u ifakruna li Alla ifejjaqna wkoll. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nirringrazzjakom ħafna tal-li l-qajtuna, grazzi l-Father David, il-Kappillan u lilkom ukoll membri tal-parroċċa ta' Sitna Marija ta' Lourdes ġewwa ir-Raħal Ġdid. Morru fil-paċi ta' Kristu. Grazzi tal-li naqattu magħna l din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika mill-Knisja Parrokjali tal-Madonna ta' Lourdes ġewwa Raħal Ġdid. Insellmu flimkien lill-Omna Marija b'talba qasira. O Marija, li tħalt fid-dinja mingħajr teba, aqlalna l-grazzja li noħorġu minnha mingħajr ħtija. Nixtiequ ninfurmawkom li s-seba' edizzjoni tal-ktieb Kelma ta' Ħabib li hu ġabra ta' omeliji u messaġġi tal-Arċisqof Charles Scicluna daqt jinsab għal bejħ. Dan il-volum huwa mżejjen b'ritratti bil-kulur meħuda waqt diversi attivitajiet djoċesani. Min jixtieq jordna dan il-ktieb u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb mimli paċi u barka mill-mulej.